F'Diċembru li għadda l-familji Maltin u Għawċin kellhom infadlin f'depożiti mal-banek lokali ċifra rekord ta' 16.3 biljun euro. Dan ifisser żieda ta' kważi 930 miljun euro jew tkabbir ta' 6% meta mqabbel ma' sena qabel. Ifisser ukoll li kemm ilu Prim Ministru Robert Abela il-familji f'pajjiżna kabbru tfaddil tagħhom mal-banek bi 3.2 biljun euro. Il-Gazzetta kulħadd irrappurtat li bħala medja għal kull 5 euro li l-familji kellhom infadlin f'Jannar ta' 3 snin ilu, illum għandhom aktar minn 6 euro. Fi 3 snin it-tifdil tal-familji mal-banek kiber aktar milli kien kiber tul 10 snin fl-aħħar żewġ leġislaturi tal-Partit Nazzjonalista meħudin flimkien. Minn barra dan iż-żieda medja kull xahar is-sena l-oħra kienet iżjed minn 3 darbiet iż-żieda medja fit-tifdil kull xahar bejn l-2008 u l-2013 taħt Gvern Nazzjonalista. Ta' min ifakkar ukoll li fl-2009 kaġun tal-politika tal-awsterità tal-Gvern quddiem kriżi internazzjonali ferm iżgħar minn dik preżenti, id-depożiti tal-familji fil-banek mhux talli ma żdiedux talli naqsu b'aktar minn 140 miljun euro. Dan ġarax il-Gvern ta' dakinhar għażel li jitfa' l-piżi tal-kriżi tal-enerġija u ħafna iżjed direttament fuq il-familji u n-negozji, bil-kontra ta' dak li qed jagħmel il-Gvern immexxi minn Robert Abela. Fil-fatt f'Novembru tal-2009 t-tifdil tal-familji kien naqqas għal livell ta' Novembru ta' sentej qabel. Dan ifisser li l-Gvern ta' Lorenz Gonzi tant ma għenx lil familji li dawn kellhom jieklu minn ġewwa minn dak li kienu ilhom ifadlu mill-2007. Bil-maqlub taħt l-amministrazzjoni attwali ta' Robert Abela, il-familji mhux biss ma kellhomx bżonn iduru għal dak li kellhom imġemma taħt rashom, iżda saħansitra irnexxielhom itejbu s-sitwazzjoni finanzjarja fl-eqqel tal-agħar pandemija li d-dinja iffaċċjat f'dawn l-aħħar 80 sena. Id-depożiti tan-negozji mal-banek ukoll kienu ħadu daqqa ta' ħarta 13-il sen ilu, bil-kontra ta' dak li seħħ is-sena li għaddiet. Sadattant il-kulħadd irrapportat ukoll li l-istatistika tindika anki li minkejja s-sosten qawwi li qed jagħti il-Gvern, il-qagħda finanzjarja tas-settur pubbliku qed titjieb ukoll. Dan meta d-depożiti tas-settur pubbliku mal-banek laħqu kważi l-biljun euro jew kważi kwart aktar minn sena qabel. Dan kollu jindika kemm il-politika progressiva ta' sostenn li qed iwettaq il-Gvern mhux biss qed tgħin lill-familji u l-negozji, imma qed wassal għal finanzi aktar fis-sod, bil-kontra tal-politika ta' awsterità adottata mill-aħħar Gvern Nazzjonalista, meta s-settur pubbliku kellu depożiti mal-banek 9 darbiet inqas minn dawk li għandu bħalissa.